Tnejn mill-vittmi tal-każ ta' abbuż sesswali f'Dar San Giuseppe xedu quddiem il-qorti kif huma ma jistgħux jifhmu kif biex jisma' t-talba tagħhom għal kumpens inħatar imħallef li huwa involut fl-istituzzjoni responsabbli tal-abbuż. Lorenz Grech u Filip Kawki qed jitolbu l-Qorti Kostituzzjonali biex ma tħallix lill-imħallef Joseph R. Mikallef jisma' l-każ tagħhom kontra l-Knisja f'Malta. Dan għaliex huwa l-President ta' Radju Marija, Radju tal-Ordni Dominikana. Il-fundatur ta' Radju Marija huwa Father Charles Fenech li qed jaffaċċja akkużi ta' abbuż f'każ separat. Tul il-jum ta' tlieta kien imsejjaħ biex jixed iżda m'għamilx dan, għalhekk kien immultat €150 u d-darba li jmiss se jitressaq b'arrest. Għal-bidu l-imħallef Market Kuti kien qed joġġezzjona li l-vittmi jerġgħu jidħlu fil-merti tal-każ tagħhom. Iżda wara l-preżentazzjoni tal-avukat Franco Vassallo aċċetta l-ħsieb li wieħed ma setax jifret ħaġa minn oħra. Filip Kawki, wieħed mill-vittmi tal-abbuż, irrakkonta kif ma jafx kif l-imħallef magħżul jista' jgħinu meta hu involut fil-Knisja. Min iddeċida li l-każ tagħna jinstema' mill-President ta' Radju Marija? Staqsa fil-qorti x-xhud. Xed ukoll Lorenz Grech li tkellem dwar il-wegħda tal-Arċisqof Charles Scicluna għall-għajnuna. Qal li din l-għajnuna qatt ma waslet. Żied li meta ltaqgħu mal-Papa waqt iż-żjara tiegħu f'Malta kien hemm ħafna emozzjonijiet u pompa, iżda fil-verità ma mmaterjalizza xejn. Iż-żewġ qassisin li kienu jmexxu d-dar ta' San Giuseppe u kienu nstabu ħatja ta' abbuż fuq 11-il tifel intbagħtu l-ħabs fl-2012. Kien wara din is-sentenza konfermata f'appell li l-vittmi bdew kawża għad-danni ċivili.